Merħba tfal, kif intom? Ħudu ħsieb ta'? L-lum rġajna l-tqajna biex nagħmlu prayer space oħra u l-prayer space tal-lum jisimha Ġnien il-Paċi. Għal din il-prayer space għandna bżonn glue stick, għandna bżonn bajro u għandna bżonn karti maqtuwajn forma ta' fjura. Għandna bżonn ukoll sticks tal-injam bħal dawnek. U li ħanamlu huwa ħanaħsbu ftit aħna meta inħossuna fil-paċi. Jew inkella kif il-paċi tista' sseħħ. Jew inkella kif jiena nista' nkun mezz biex iġġib il-paċi. Għalhekk ħanaħseb ftit, ħanalaq ftit għajnejja u ħanitlob ftit għall-paċi fid-dinja, jew fil-familji tagħna, jew fil-ħbieb, mal-ħbieb tiegħi. Ħaniftaħ għajnejja, ħanġib il-bajro u ħanġib karta minn hawnhekk u ħanikteb ftit jiena fejn nixtieq illi jkun hemm il-paċi. U ħanikteb fejn nixtieq li l-paċi sseħħ fuq kull petala illi għandi fuq din il-fjura. Pereżempju, nixtieq illi jkun hemm il-paċi fid-dinja. Mela ħanikteb dinja jew nista' mpinġi wkoll il-forma tad-dinja. U ħanikteb dinja. Nixtieq ukoll li jkun hemm il-paċi fil-familja u ħanikteb familja. Nixtieq ukoll li jkun hemm il-paċi mal-ħbieb. Għalhekk ħanpinġi ftit il-ħbieb issa, ħanpinġi ftit il-ħbieb. Issinna nistidinkom biex intom ukoll tagħmlu hekk. Ħadd taħsbu ftit fejn tixtiequ li jkun hemm il-paċi. U ħadd titolbu ftit biex din il-paċi tant mixtieqa isseħħ ukoll. Issa ħanaqbdu in-njama minn dawnek, ħanġib il-glue stick, ħanagħmel ftit glue stick hawnhekk u nwaħħal il-fjura tiegħi mal-injama. Imbagħad ħandur hawnhekk. Għandi pjanta u din ħanniżra hawnhekk ġo fiha impoġġiha fiha fil-pjanta fil-qasrija. U kull darba li nara din il-qasrija ħanniftakar. U nkompli nitlob lill-Alla jgħinna biex isseħħ il-paċi fejn il-paċi ma hemmx. Nitolbu għall-paċi fid-dinja, għall-paċi fil-familji tagħna u għall-paċi bejnietna. Nittama li tagħmluha din il-prayer space u tieħdu gost timlew il-pjanta tagħkom b'ħafna talb għall-paċi. Saħħa tfal, niltaqgħu darb'oħra nerġgħu nagħmlu prayer space oħra.